Katarin u Enzo kienu għad bisilhom miż-żewġin xi sentejn u f'da żmien kollu dejjem għexu miġġildin. Dan kien jiġri għax ikella il-sintwil ma jispiċċax u Enzo anqas kien jerħila għax għall-kliema ma jistax kien hemm fil-qrib wieħed ħabib u lil Enzo taħ parir kif jgħix fil-kwiet jispiċċa l-ġlied u bejnietom paċi ssir dal-parir kien malli flimkien jaslu biex jikkustinjaw bla żmien ta' xejn flimkien it-tnejn jibdew dan il-kant ikantaw tsintata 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 u dan il-kant oġob l-tnej intlew bil-ferħ b'daw il-kentej dan il-parir bdew imexxuh u sikwit kien ikun mismuh Katarin u Enzo saru bħal żewġ bċieċen maħbubin in-nies kollha bħalhom għamlu tsintata jkantaw fil-ħin bekk il-paċi fil-familja bdiet tirrenja kullimkien u Enzo beda tant jiftaħar u jispjega l-każ kif kien hemm fil-qrib wieħed ħabib u lil Enzo taħ parir kif jgħix fil-kwiet jispiċċa l-ġlied u bejnietom paċi ssir dal-parir kien malli flimkien jaslu biex jikkustinjaw bla żmien ta' xejn flimkien it-tnejn jibdew dan il-kant ikantaw tsintata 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 u dan il-kant oġob l-tnej intlew bil-ferħ b'daw il-kelmtej dan il-parir bdew imexxuh u sikwit kien ikun mismuh dal-parir kien malli flimkien jaslu biex jikkustinjaw bla żmien ta' xejn flimkien it-tnejn jibdew dan il-kanti kantaw tsintata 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 u dan il-kant oġob l-tnejn intlew bil-ferħ b'daw il-kelmtejn dan il-parir bdew imexxuh u sikwit kien ikun mismuh